Bernard Grech għal darb'oħra reġa' tenna li mhux gburi b'Malta u li jrid ikun hu u sħabu tal-Partit Nazzjonalista li jerġgħu jagħmlu lil Maltin gburin li huma Maltin. Dan saħħu waqt diskussjoni politika li fiha ftit li xejn tkellem Bernard Grech għajr biex jattakka lill-Gvern. Bil-ħidma tagħna lkoll dan il-pajjiż se jerġa' jkun il-pajjiż li inti tkun u jiena nkun gburi bih. Fil-passat Bernard Grech kien spiċċa qal li jistħi jgħid li huwa Malti. Sirt inkun msifer u peress li jiena kun jomi Grek meta jsaqsuni minn fejn ngħidilhom jiena mill-Greċja. Allura faċli nitwemmen tajjeb mhix ċajta veru hekk nagħmel għax nistħi ngħidilhom li jien Malti. Għall-intervista li għamel f'nofs triq ir-Repubblika fil-Belt, Bernard Grech kellu mistiedna 3 rappreżentanti minn imsieħba soċjali differenti. Dan għalkemm fi żmien il-budget kien qabbilhom ma' tfal li ħadu li riedu. Dan għaliex irreaġixxew b'mod pożittiv għal miżuri tal-budget li din il-ġimgħa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista rrifjuta li jitkellem dwarhom fil-Parlament. Il-mument illi tfal ittihom dak li jridu, mela jekk kan it-tifel jrid logħba tal-futbol biex jilagħba fuq il-kompjuter u ntielu tax se jagħmel se jifraħ. U din hija r-reazzjoni li rajna dil-ġimgħa. Il-ħadd filgħodu Bernard Grech kompli jattakka lill-Gvern għal mod li biħmexa fil-konfront ta' pandemija li laqtet lid-dinja u għal darb'oħra stqarr illi f'Diċembru li għadda huwa kien diġà jaf li kien ser jolqotna varjant tal-COVID-19. F'Diċembru, meta bdejna nisimgħu fil-bidu ta' Diċembru li hemm varjanti wkoll illi allura kienu qegħdin jerġgħu jipperikolaw illi l-pandemija tkompli tinxteret. Madankollu fi frar li għadda, Grech kien staqsa lill-Gvern għaliex għadu ma tax il-vouchers lin-nies wara li fuq parir tal-awtoritajiet tas-saħħa il-Gvern ippospona dan il-ħruġ tal-vouchers li l-ewwel round tagħhom taw stimolu ekonomiku qawwi. U anki fejn jitlu propju il-vouchers, il-Gvern jgħidilna eżattament x'inhi r-raġuni għalfejn għadu ma ħareġx il-vouchers. Grazzi.